Fit-tbassir ekonomiku tar-rebbija, il-Kummissjoni Ewropea qalet li d-domanda domestika u l-esportazzjoni se jibqgħu il-mutur ewlieni tal-andament qawwi ta' tkabbir ekonomiku f'Malta. Fl-istess waqt innotat li l-pass ta' tkabbir se jkun ħarira aktar moderat. Is-sena d-dieħla mistenni jkun fil-livell ta' 4% li l-aħjar waħda fl-Unjoni Ewropea. Ir-rata mbassra l-Malta hija 9 perċentwal ogħla minn tad-Danimarka li wara Malta għandha l-aħjar rata mbassra ta' tkabbir ta' 3.6%. It-tkabbir medju fl-Unjoni Ewropea għall-2025 huwa 1.1% li huwa fl-istess ilma tas-sena li għaddiet. Fil-fatt l-ikbar ekonomija fl-Ewropa, il-Ġermanja mhix se tikber waqt li l-Italja se tikber biss 0.7%. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni Ewropea reġgħet innotat li bħal-2024 l-ekonomija Maltija se tibqa' tikber b'mod qawwi u l-investiment mistenni jiżdied bi 2.5% din is-sena u 2.1% is-sena d-dieħla. Sejħet impressjonanti żieda ta' aktar minn 23% fin-nefqa tat-turisti f'Malta s-sena l-oħra li qalet qabżu l-waslit ta' qabel il-pandemija. Il-Kummissjoni osservat li fix-xhur li ġejjin il-konsum privat mistenni jikber b'4.1% din is-sena u 3.9% fl-2026. Dwar id-deficit tal-Gvern, il-Kummissjoni qed tbassar li din is-sena se jkompli jonqos għal 3.2% tal-ġid li toħloq l-ekonomija. Fost oħrajn qalet li d-deficit se jonqos minħabba tnaqqis fin-nefqa kapitali marbuta mal-linja nazzjonali tal-ajru, tnaqqis fis-sussidji u fuq il-benefiċċji. Qalet li parti minn dan it-tnaqqis jikkumpensa għat tnaqqis fit-dħul li se jkollu l-Gvern mill-income tax li riformata fil-bidu tas-sena. Żiedet tgħid li jekk ma jinbidel xejn id-deficit se jonqos għal 2.8% s-sena d-dieħla. Dwar id-dejn qed tbassar li dan mis-sena jkun ta' 48% tal-prodott domestiku gross. Dwar ir-rata ta' tkabbir fl-impjiegi, il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li għalkemm il-ħaddiema barranin se jkomplu jimlew in-nuqqas ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol, din se tonqas għal 3.1% din is-sena u 2.8% s-sena d-dieħla. Il-qatt mistenni jibqa' baxx fil-livell ta' 3.1%. Kummissjoni Ewropea żiedet tgħid li tkabbir fil-pagi mistenni jaqbes ir-rata tal-inflazzjoni li mistennija tonqos għal 2.2 din is-sena u 2.1% is-sena d-dieħla. Qalet il-prezzijiet tal-enerġija mistennija jibqgħu stabbli għal fatt li l-Gvern Malti se jibqa' jżomm il-prezzijiet tal-enerġija kif kienu 5 snin ilu.